Inselmilkom u nistedinkom għal 134 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu li sejrin nisimgħu tal-11 il-ħadd matul is-sena jfakkarna f'kelma li Ġesu fil-Vanġelu skont San Ġwan kien qal lill-apostli tiegħu miġburin madwaru matul l-aħħar ċena. Meta kien qalilhom mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Qisu l-Vanġelu ta' dan il-ħadd ifakkarna f'dik l-ewwel missjoni irrakkuntata mill-Evanġelista San Mattew fejn Ġesu mhux biss kien għażel it-12 l-apostlu imma kien diġà bagħthom qabel il-mewt u l-qawmien tiegħu biex ikomplu il-missjoni tiegħu. San Mattew ifakkarna fil-ħasra li jħoss Ġesu qalbu tingħafas quddiem il-poplu li qishom ngħaġ mingħajr ma għandhom rgħajr. Dera illi tixpruna lil Ġesu ifakkarna biex nitolbu lil Sit il-Ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-għalqa tiegħu. Imma mbagħad San Mattew ifakkarna li Ġesu għażel għalih 12 li jagħmlu l-esperjenza tal-ħajja miegħu u mbagħad bagħthom ixandru il-wasla tas-Salt Natalla. U interessanti li Ġesu jinsisti li bħalu ifejqu l-morda, ikeċċu xjaten u jxandru bil-kelma il-wasla tas-Salt Natalla. Ġesu joħloq komunità ġdida, poplu ġdid, għandna l-bidu bikri tal-Knisja illi bħal Ġesu kellha tkun qrib il-batut, il-marit, kemm il-marit fiżikament kif ukoll spiritwalment, komunità, Knisja illi kellha xxandar bil-kelma il-ġmiel tal-Vanġelu, il-ġmiel tal-aħbar it-tajba. Fid-dawl ta' dan il-Vanġelu forsi tajjeb li nagħmlu tagħna dak li jitlob minna Ġesu li nitolbu għall-aktar ħaddiema illi wara li jagħmlu esperjenza personali tal-mulej Ġesu imqanqlin mill-Ispirtu u mibgħuta bil-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jagħtu xhieda għal preżenza ħajja ta' Ġesu fid-dinja, preżenza li tfejjaq u li teħles. Jalla l-mulej jibgħat ħafna aktar ħaddiema biex tassew ikomplu il-missjoni tiegħu anki illum. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.